Skont id-deputat nazzjonalista Beppe Fenekadami fil-Kumitat Magħżul għall-Bidla Demokratika kien ġie ssuġġerit li r-reġistru elettorali jkun aġġornat minn żmien għal żmien. Waqt il-programm Għandi xi ngħid fuq Radio Malta, Beppe Fenekadami qal li kienet l-Oppożizzjoni Laburista li ma komplitx b'din id-diskussjoni. Għalli dan kien jevita l-kontroversja li waslet biex 2800 żagħżugħ u żagħżugħa mhux se jkunu jistgħu jivvotaw fir-referendum. Jiena personalment għamilt paper ta' emendi elettorali. Waħda mill-emendi elettorali kienet qed tiġi proposta konna diskuta jiena u l-Onorevoli Michael Falzon u kien qbil fuqha kienet li nagħmlu rolling register. Illum għandna sitwazzjoni fejn select committee għal raġunijiet li kulħadd jaf m'għadux qed jiltaqa' u sfratta kollox. Fir-risposta tiegħu, il-Partit Laburista qal li għall-kuntrarju ta' dak li qal Beppe Fenekadami kien il-Partit Nazzjonalista li oppona diversi proposti tal-Partit Laburista. Wieħed irid jgħid li fis-Select Committee kien hemm qbil illi jkollna sistema ta' reġistru li jkun rolling register. Bħalma kien hemm qbil ukoll li jkun hemm titjib fis-sistema elettorali. Minkejja dawn kollu, minkejja l-legalizmi kollha ta' min jgħid ukoll li l-Gvern kieku verament trid se tagħmel kif għamel meta introduċa l-votazzjoni ġimgħa qabel. Hemmhekk ma qadx jistenna ftehim fis-Select Committee qabatu r-ranġa. Aħseb wara kemm kellu iktar opportunità jirranġa fejn kien hemm qbil. Il-Partit Laburista qal li l-Kumitat Magħżul kien inqatel mill-Gvern Nazzjonalista għaliex għal xhur twal qatt ma sejħet laqgħa tiegħu.